108 persuni ġralhom xi ħaġa meta kienu msefrin barra minn Malta bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena. Persuni li għamlu kuntatt mal-konsulat fih dan il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin sabiex jingħataw l-għajnuna. Bl-aktar raġunijiet ewlenin ikunu jew għax tilfu l-passaport jew xi dokumenti oħra jew għax ġew arrestati jinkella għaliex kellhom bżonn kura mill-isptar. Id-direttur għas-Servizzi Konsulari John Buttigieg qal li l-konsulat qed jara żieda ta' persuni li waqt li jkunu msiefra jitolbu l-għajnuna. Hekk kif is-sena li għaddiet kienu daħlu 68 talba fih dan il-konsulat. Dan ifisser illi il-Maltin li qegħdin isifru qed isibu kull ma jmur iktar diffikultà meta jkunu msifrin u dan huwa ta' nkwiet ħanejtek għalina għaliex aħna nixtiequ li l-Maltin meta jsifru jkunu ovvjament safe. Għal dan il-għan il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin f'April li għadda nieda app li semmiet Malta Travel Point. App li toffri informazzjoni lil dawk il-Maltin li jivvjaġġaw dwar il-pajjiż li jsifru bih. Din l-app saħansitra tidentifika postijiet fejn ikun hemm sptar jew qasa tal-pulizija f'każ li ċ-ċittadin Malti ikollu bżonn xi għajnuna. Madankollu minn April sa Settembru kienu biss 2000 persuna li jagħmlu użu mill-Malta Travel Point. Iżda konxi li ħafna iktar Maltin isifru, il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin organizza laqgħa għall-Aġenzija tal-Ivvjaġġar biex iħeġġu iktar Maltin jużaw din l-app. John Buttigieg qal li l-qudiem din l-app se tiżviluppa b'tali mod li l-konsulat ikun jaf li l-persuni huma msiefra għaliex jirreġistraw f'din l-app. Bid-dettalji tal-persuna jitħassru ma lill-persuna tiġi lura Malta. Tkun taf eżattament il-pajjiż jekk hux safe jew le u f'dan il-każ il-Ministeru għandu il-travel advice tiegħu li hija aġġornata regolarment biex dak li jkun jista' jidħol f'din il-travel advice fil-website tal-Ministeru u anki fil-Malta Travel App u jkun jista' jiċċekkja minn żmien għal żmien jekk dak il-pajjiż huwiex sigur jew le. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela tkellem dwar l-importanza li iktar persuni jagħmlu użu minn din l-app, anki fid-dawl li aktar Maltin qed isifru f'pajjiżi eżotiċi. Il-Ministru Abela qal li dawk li jsifru jrid ikollhom serħan il-moħħ u ma jiġrilhom xejn sabiex ikollhom l-aqwa btala.